Il-Gvern kollox investa madwar 690 miljun euro f'għajnuna diretta permezz ta' skemi tal-Malta Enterprise lin-negozji fi żmien tal-pandemija. Ħabbret dan il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Dr. Mirjam Dalli fil-Parlament hekk kif semmiet ċifri aġġornati relatati ma' din l-għajnuna. 658 miljun euro f'weight supplement, 7 miljun euro f'għajnuna l-elettriku, 13 miljun euro f'sussidju tar-renta, 9 miljun euro fuq lif tal-kwarantina u miljun euro fuq l-iskema tat-teleworking. Brabta mal-Covid Wage Supplement il-Ministru Dalli kompli tispjega kif dan waħdu sostna madwar 105,000 impjieg. 105,000 impjieg. Ifisser li għandna 105,000 familja li kellhom moħħhom mistrieħ fi żmien ta' pandemija li setgħu jibqgħu jaħdmu u jaqilgħu il-paga. Intant fl-istess diskors il-Ministru Dalli irreferiet għas-sitwazzjoni ta' żieda fil-prezzijiet tad-dawl u l-fuel li qed tiddomina madwar l-Ewropa. Fiż-żona euro, l-għoli tal-ħajja tela b'5%. U waħda mir-raġunijiet ewlenin għal din iż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija, l-ilma u l-gass għaliex il-prezzijiet tal-enerġija, l-ilma u l-gass żdiedu b'10%. F'Malta taf x'inhi r-rata? 0%. Assolutament l-ebda żieda fil-kontijiet tad-dawl, fil-prezz tal-gass u tal-fuels. Għaliex il-Maltin għandhom gvern li fi żmien meta rridu li pajjiżna jirkupra ekonomikament, qed naraw li quddiem l-isfidi nkunu aħna it-tarka tal-familji, tan-negozji, tal-anzjani u l-koppji f'pajjiżna.